قبلهم على اليوم. Inselmulkom, sinjuri, għakom għal-xuta il-program li xinu d-dem tijak tista segwik. Xinu d-dem tijak? Ma nibdewx fuq il-politika xinu l-kolor ta' d-dem tijak blu, aħmar, oranġu, aħdar u fuksja, xarba kienem ukoll, tista segwina ġaħna program għal-kulħat. Ma mux hekket nejlek, id-dem tijak xtipu? O pozitiv. Il-komuni, insomma, mux importanti. Taħna. Għaxa kien hemm xejn Kanadis. Tajjeb, illi skopra kif jeqleb mill-lej pozitiv għall-low pozitiv u jġibulek jiġi l-istess id-dem. Bravo, da. Insomma, u hija. Jew bil-kontra. Ma insomma. Iktar il-komuni ġibu. Ma mex ħaġa kbira. Bravo l-dali, mex ħaġa fid-dem. Taf li jena jent. Għas nistanati dem. Għaxa u għax mort propja biex inti għom id-dem. Ma mistoqsijiet. Tajt għalek. Għammu l-lem. X'mistoqsijiet sa tawsasu kismek, kull jomok. Taminu d-dem. Taminu d-dem, mux tijak. Għax immort l-om borza zaħira jek. Intru, mux iħazzjaw, għara, tatux kazda, għatu d-dem għaxija l-aqwa opra illi int kont kuna testaw tamlu, għax testaw salvu ħafna u ħafna ħajjiet. Inkopru? Għan intervistaw it-tfal, trit? Għammu l-intervistaw miena xina isni iktar nħal. Istess seta, mentalment. Tfal, tifel, ma tfal. U d-dem vejġibtu. Issa qed jgħidu ma nafx hekk hux veru illi hawn ħafna tfal. Tant jieklu li saru boċċi ħafna. Ma nafx qatt ġieli rajtu xi tifel boċċu jew hekk. Darba iwa. Darbi iwa? Illa. Li inti qatt ma rajt wieħed boċċ. Tajjeb. Biex ma tkunx boċċu xi titgħamel? Ma tikolx ħafna. Ma inti tikol ħafna? Ma I don't eat a lot. Inti x'taħseb? Inti tikol ħafna? Kemm nieħu il-frut u l-vegetables. Fruit u vegetables biss. Alright, għalhekk m'intix boċċu, mhux hekk? Jien tu. Taf tu? Jien il-brother tiegħi u l-ħabib tal-brother. U kif tarhom inti? Jien ġieli ngħidlu qed tikol ħafna, jsajrulek li kell taqbad u tiklu hekk. Kif hekk x'jagħmel? Nejl. Jiekol li kell nej. Taħuk għan-niżilha, jkolli n-niżilha. U kif jiklu affarijiet hemm. Ġifieri jekk jieklu ħafna ċikkolata ssir buċċu. Ekk, taqsix. U taf xi ħadd li naqa' buċċu għandu bżonn. Nispera ma nagħġiex lek ikun hemm in-nies jarawha jieħdu naqalihom. Le, mhux hekk ma tix tgħidilhom f'wiċċhom, mhux hekk. Dan, għandek idea dik it-toqba li tara fil-katnazz mela jkun hemm fejn daħħal ċavetta, meta jkun hemm toqba oħra fil-ġenb. Biex taħseb qiegħda? Biex iddaħħal xi paper clip kif jagħmlu fil-dawk u tiftħu minnu? Kieku daħabber rasek. Kieku ħajkun sejfek. Anzi ħanajdlek x'inhi. Imma l-ewwel ħanistaqsi daqsxejn in-nies x'jaħsbu li. Mela, hawnhekk qiegħed mal-grupp żgħażagħ ta' Santa Luċija. Il-katnazz għandu din it-toqba żgħira. Għal xi xiegħda? Ma tafx. Sakru dik. Le, is-sakru minn hawn, imma ma taw dit toqba żgħira hawn. Biex tgħaddi le, mhux biex tgħaddi l-arja. Inti taf għal xi ma kontx attenta. Għal xi qiegħda dik it-toqba hawn. Għax titfallu żejt hemmhekk. Brava dik! Brava! Biex nispjegaw eżatt, tagħmel ix-xita sewwa, meta tagħmel ix-xita l-ilma jgħaddi minn ġo dik it-toqba u jqatta' lura. Però kif qalet is-sinjura wkoll, kultant żmien billi ttieħ naqra żejt hemm, insolvu t-toqba u jekk jibbieslek ma temminnix l-ħara. Ammur issa. Ma dejjem titgħallem veru, dejjem. Bella, Thank you. Tal-issa naf għalfej edem mekk it-toqba. Tal-katnazz. Ġiri, nejnien ġiri tgħid għalhekk tittaraħ xulteru, għalhekk. Taf li mu l-annimal illi dejjem jiftaħ katnazz. Ma nafx, min? Il-manki. Daqman. Xadin. Le, ma taħdimx jek tgħid xadin, ma taħdim. Manki. Bċavetta, ki.
Manki xadin. Ija le maċċajtu biex taħdem man ki biċ-ċavetta. Għax għandek il-manki xadin ma fiex ċavetta. Manki, ki. Inti għalfej għedulu iċċok l-Alfred. Ma xaxi. Għax ġibs. Ma xandu xasa ma xadin. Nara komand,